tal-2019 ser ikunu jistgħu jinġabru mir-reception ta' Media Link Communications f'Tal-Pjetà minn l-4-7 ta' Awwissu. Id-data tal-għeluq ser tkun nhar it-30 ta' Awwissu. Lura maħna l-programm Terrazza, maħna sa fil-studio Matteus Grasso li huwa fitness coach. Grazzi ħafna tal-inqat maħna mill-ġdid. Mela, ħafna drabi nibdew il-famużi dieti, nibdew il-famużi lifestyles u eżerċizzju u taddi l-ewwel ġimgħa u taddi l-ewwel forsi 10 ijiem. U kultant isna nibdew naraw jekkux ħanifu jew le għaliex nibdew nibżgħu li dak li qed nagħmlu huwa għal xejn. Minn fejn ndunaw li qed nagħmlu huwa u jiena ħanażżar dan ngħidlek Lisa minn fejn dun nitilqu qabel xejn għax jekk jiena qed nagħmel dieta kif sejħtilha tajjeb inti u kif sejħulha ħafna nies għax bħalissa hija moda għax fis-sajf tagħmel dieta u taf inti għax qed tikxef mela nagħmel dieta jew inkella xi ħabiba tiegħi jew il-ġara qed tagħmel dieta jiena l-iskop huwa li qisu biex nimpika. Allura wara ġimgħatejn meta dik il-pika forsi tmutli u forsi l-pika mbagħad inti għat transfer, tajjeb, naqbat nimpika fuq il-festa, ninsa d-dieta, allura buħana sal-imkied. Fil-verità, dak li trid tagħmlu għax inti ġenwinament temmen illi inti u ta' madwarek ħajkunu aħjar. U dik hija the bigger picture. Ħabda naraw aktar mill-viċin issa. Xi motiva l-maġġoranza tan-nies, Lisa? Il-maġġoranza huma immotivati minn dak li ħajaraw. Mela per eżempju jgħidulek illum qiegħda nilbes size 16 u qiegħda l-akbar tiegħi. Jiena rrid nerġa' nilbes size 12 għax hemm l-aktar li kont tal-qalbi. Mhux neċessarjament l-inqas li kont, għax l-inqas li kont forsi kont narani ma niflaħx, ħanuża hekk. Però size 12 ma kontx li żgħar li kont, però kont l-aktar tal-qalbi, hemmhekk irid nerġa' mmur. U għalfejn. Għax il-maġġoranza jemmnu illi meta jkunu jiġihom dak it-tip ta' ħwejjeġ pereżempju, iħosshom aktar konfidenti. Iħossuhom iktar komdu mal-partner, jew mal-partners, tajjeb. X'qed nara x'ħadd partikolari jew. Plurali, Nixbidlu saqaf. Femni. Għaxhom qareb. Mela, u jkun hemm anke dak iċ-ċertu sens speċjalment tal-parents ta' responsabilità illi huma jridu jagħtu l-messaġġ tajjeb lit-tfal. Mela huma jridu jkunu ta' role models għat-tfal tagħhom. U allura meta xi waħda jew aktar minn dawn u hemm oħrajn ta' hemm min jgħid jiena nimmotiva ruħi mill-fatt illi ma rridx ngħaddi minn xi xaddiet pereżempju il-mama tiegħi stess, jew minn xi xaddiet it-sija jew il-ħabiba tiegħi illi kellha tgħaddi minn dik l-operation. Jew għamlula hekk, jew kellha tieħu hekk. Dak ma rridx ngħaddi minnhom. Mela qisu kulħadd għandu dawk il-motivators illi jew qed jiġbduk biex inti isek they pull you bl-Ingliż jgħidu ishom jattirawk. Jew inkella motivators differenti illi qed ibeżżawk illi inti jekk ma tagħmel xi ħaġa ħajġrilek id-diabete jew il-pressjoni jew il-mal tal-qalb jew barra minn fuq kulħadd anke ċertu cancer, ma rridx nasal hemm. Allura jkun hemm minnu imbagħad motivat b'mod illi jibża li ħajġrilu hekk. Allura jħoss dik iċ-ċertu ħa nara x'ħa nagħmel. Illi both can work. Però l-aktar minnhom, fil-maġġoranza tan-nies qed nitkellmu għax dejjem ħassib minnu differenti, però fil-maġġoranza l-aktar li jgħinuna Lisa mhux biss nibdew, imma li nżommu it-tip ta' bidliet li qed nagħmlu huma li semmejna fil-bidu. X'ħa nara, x'ħa nakkwista. Għax il-moħħ iktar milli huwa motivat fil-maġġoranza minn xi jbeżżana, imma x'ħa nakkwista qisu iktar jinkrea ċertu entużjażmu. Allura ta' min illi nifukaw hemmhekk. Issa, lura l-mistoqsija skużani mortlok in-naħal. Kif ħaninduna li qed nagħmel progress? Mela l-ewwel qabel kollox il-bidla mhux ħassir ċumbum. Biex ommi kollha tarbija tieħu 9 xhur. Biex tifel jitgħallem lingwa jieħu snin. Kif nistgħu nippretendu mela illi xi ħaġa li wkoll hija tal-ġisem u li wkoll telgħet biżmien, għax ix-xaħam ma telgħax f'ġurnata, telgħet biżmien nippretendu li nfaqqgħu switch u f'daqqa waħda nerġgħu niġu kif konna. Għandna bżonn żmien biex aħna flok ma ninżlu f'salt u nikkawżaw ħafna problemi serji,
fosthom, ta' min ikun nafuha, illi daw it-tip ta' crash diet, tajjeb illi inti tmur minn estrem għal ieħor, ġieli waslu għal nies li jkunu qed isuqu pereżempju jistgħu jibqgħu deħlin ġo ħajt. Inqas drammatiċi nies li pereżempju jibdew jitilfu x-xahar, jibdew jistordu jgħidulek jien ma' sitta sirt immur norqod fil-għaxija għax qed inkun litteralment inħossni biċċa tal-art jiena. Mhux bil-fors. Jekk inti ma għandek il-karozza, illi għandha bżonn 10 euros petrol kuljum. U minflok ittija 50 cents petrol, ħadd ippretendi il-karozza taħdem pinna, jew li ħadd waslek kullum kien le. Mela bil-fors anke jiena jekk qed nikol ftit mill-inqas, is-sitta pjuttost tard. Għax kieku jiena naħseb ma nofsinhar ikun ġarijiet, imma insomma, dik suġġett ieħor. U m'iniex minħal qormi by the way. Anyway, allura x'irridu nagħmlu? Li rridu nagħmlu Lisa huwa illi jkollna letteralment targets realistiċi. Bħal pereżempju ngħid isma' jien għandi libsa, nħobb inġib eżempju bin-nisa għax l-iktar nitkellem jiena fuq dawn l-affarijiet ikunu nisa. Mhux għax l-irġiel m'għandhomx bżonn jonqsu imma qisu n-nisa aktar aware forsi l-kelma. Illi jgħidu pereżempju isma' għandi din libsa size 16 illi bleżat qed tiġini. Mela realistikament irrid li fi żmien ġimgħa ġimgħatej li tiġini aktar komda. Waħda. U da jista' jkun jew ma jkunx akkumpanjat minn weight loss. Mela jista' jkun li pereżempju Mary, tajjeb, għada qiegħda tiżen 70. Imma l-libsa qed titli l-aħjar. Mela x'jista' jkun li ġara Lisa? Din Mary, jekk qed tagħmel exercises, mela huma exercises idealment illi ħadmu l-muscles kollha, l-ġisem kollu, Mary tkun fuq terminu Malti li nħobbu nużaw qed tittonja. Tittonja ġifieri, illi qed iżżid il-forma ta' ġisimha, qed issebbaħ ġisimha billi tkun aktar iffurmata. Issa, it-toning huwa laħam. Bħal-laħam naraw fil-platt li jkun ta' xi annimali, ma l-laħam tagħna naturalment jidher simili tiegħu. Meta inti żidt il-laħam, eka fuq il-pis, jidher. Mhux se jidher bil-fors fuq il-miżin illi inti tidher li tlajt, imma jista' jkun illi peress li inti tlift ix-xaħam u żidt il-laħam, kważi għajt fej kont forsi? Għatejt, ara, ta' kif wara ġimgħatej, tal-ħwejġ qed joqogħdu li aħjar, imma l-miżin ma ċaqlaqx. U għal din ir-raġuni tkun. Illi inti żidt il-laħam, imma tlift ix-xaħam, dak ix-xaħam għax huwa f'kobor, tajjeb mela bejwet u ieħor Lisa, jekk dan huwa kilo ta' masil, mela kilo ta' laħam, madwar 3 darbi daqsu huwa kilo ta' xaħam. Mela inti neħħej daqshekk minn ġismek. U żid daqshekk, waqt li l-miżin baqa' fejn kien, id-dera kemm aħjar. Xi ħwejġ qed joqogħdu aħjar, inti iktar iffurmata, eċetera. Mela ħanibdew nindunaw li qed nagħmlu progress l-aktar mill-ħwejjeġ. Però, thankfully, hemm riżultati li ħadd tħosshom ċumbum. Fosthom hemm side effects bħal pereżempju tuħ tal-laħam. Qed ninduna li ħdimt għax għandi tuħ tal-laħam. Il-jew min jieħu gost biha għax jinduna li ħadem, min jgħid, jisni biċċa tal-art qed inħossni, li dik hija normali l-ewwel jumej. Però ħafna nies mill-ewwel ukoll jibdew jħossu sintomi bħal qed norqod aħjar, qed inqum aħjar, qed ikolli iktar enerġija. Ġieli jgħidu li jiena s-soltu. Filgħodu pereżempju nagħmel ġi xi affarijiet diġà nibda nħossni għajjiena. Illum immur pereżempju nagħmel it-training, immur ix-xogħol qisni Spitfire. Għaddejja kważi għaża jgħidu x'ġara la u kemm hi enerġetika dal-għodu x'ħadet, kemm ħadet kafe. Fil-verità ma jkunx kafe, jew mhux kafe biss, imma jkun exercise ukoll. Tajjeb, immur dan nkompli naħdem, eċetera, jgħidu li x'differenza minn qabel meta ma kontx nagħmel exercise, kont inkun paljazza minn filgħodu sa filgħaxija. Jgħidu li għadni minix fid-daqs li nixtieq inkun ta' baqali imma kemm qed inħossni aħjar. Jgħidu li eżempju, qed nitlaw ninżel it-tarax ħafna aħjar ukoll, avolja għadu ftit żmien, qed inħoss li tlaqta nifsi ħafna inqas, kapaċi li nimxi mixja u għadni qed inħossni sewwa. U daw l-affarijiet ishom ir-rigali illi tħoss mill-ewwel. Però taf li mu l-akbar rigal Lisa, dik iċ-ċertu sens ta' kuntentizza. Moħħna meta jagħmel l-exercise jibda jirilaxxa ċertu kimika. Illi din il-kimika insibuha anke pereżempju fl-antidepressants jew fl-anti-anxiety pills. Unsibu anka pereżempju bħala side effect tas-sigaretti, sigaretti nafu kemm jagħmlu ħsara, però waħda mir-raġuni għalfej ċertu nies huma addicted għalih huwa għall-feeling. Dik il-feeling ta' għall-irwieħ. Taf kif? L-exercise jagħtik da kollu mingħajr dak is-side effects li jistgħu joqtluk. Flok ma jgħinuk. Ġifieri anke l-exercise jekk tiġi inti biex issifer ġimgħa,
Hemm ċertu mediċini illi għandhom il-withdrawal effects. Illi jekk ma toħodhomx għal-ġimgħa tibda ħafna side effects. L-exercise waqfu għal-ġimgħa ma jinxilek xejn. Timmissjaħ, għax jekk inkun ħossni tajjeb, imma mhux daqqa waħda ħajġi xarra ta' barra minn hawn. L-exercise huwa terapija, huwa mediċina, huwa żvok illi jagħtik ukoll dera ħafna isbaħ. U hija ħafna iktar mid-dera, għax ħafna nies kif qed ngħidu jimmiraw l-aktar għad-dera. Għax iktar ħaġa timmotivana. Però bħala konsegwenzi pożittivi hemm daw l-affarijiet kollha li qed issemmu. Mhux taf xejn tobba li jgħidulek hija ġennata min ma jagħmilx exercise. Għax jgħidulek kieku l-exercise il-benefiċċji kollha kienu ġo pillola illi sempliċement toħodha u toħodha mal-ilma u daqshekk kienet tiswa l-miljuni. Għax m'hawnx mediċina illi tik dawk il-benefiċċji kollha mingħajr side effects. U kemm huwa importanti li nibqgħu ftit persistenti, kif għadt inti l-ewwel bdejt bil-fatt li kollox fih iż-żmien tiegħu, ġifieri. Ejja nkunu ftit iktar persistenti, ma naħsbux l-affarijiet isiru kollox millu mal-għada, partikolarment jekk wieħed ikun ta' ċertu peace kbir. Ovvjament, ħatibda tara ċertu progress, fi sens iktar malaj, għax hemm ħafna fejn ħatitlef. Ġifieri li titlef 2-3 kilos f'ġimgħa mhux ħaġa kbira jekk inti overweight ħafna jew obese, però jekk inti m'għandekx ħafna fejn titlef, inti ħatitlef ħafna inqas iktar bil-mod. 100%. Mhux hekk. U sabiħa qed hawnhekk Lisa. Illi min huwa akbar fil-peace ħajara bidla aktar malajr fil-peace. Pero minnu inqas fil-peace, ħajjara bidla aktar malajr fil-mera. Tajd li x'qed tipprova tajt. Mela, jekk inti ngħidu aħna ħanġib eżempju bik Lisa, illi kif nistgħu naraw ma tantx għandek xaħam. Il-ftit xaħam li għandek għax kulħadd għandu għal ħares le. Nissigurak li għandi. Toqgħodx tinkwieta. Il-bidla fik, pereżempju, li inti naqas ftit xaħam, mill-ewwel ħadkun tidher fid-dera, meta pereżempju tarak fil-malja għal-mod kelma fil-bikini. Għaliex? Għax jibdew jidhru pereżempju ċertu lines, tibda tara li pereżempju l-ħwejjeġ anke jekk tilbes pereżempju xi libsa dejqa illi ħadder toqgħod aħjar. L-ironija qiegħda hawnhekk illi waqt li l-miżjien mhux ħajamel daqshekk bidla drastika, kif qed tajjeb inti, fid-dera tidher iktar fik milli f'min ikun ikbar. Għax ovvjament għad baqgħu xi jneħħu layers qabel ma jibda jidher ċertu definition ngħidula ċertu lines, ċertu skultura. Tajjeb, allura dik hija xi ħaġa pożittiva immens ukoll. Lisa, il-qofol huwa dan biex nikkonkludu għalek għax naħseb sar illi il-qofol huwa li nsibu xi ħaġa li nieħdu gost nagħmlu. Issa, idealment, però, jekk nixtiequ illi aħna innaqsu x-xaħam u nittonjaw fl-istess ħin, sfortunatament il-mixi mhux biżżejjed biex tasal għal ċertu struttura illi forsi ħafna minna jispiraw għaliha. L-aħjar li nagħmlu exercise li ħaddem il-ġisem kollu. U m'hemmx għalfejn jkun tul tal-ħin nofsija sura ta' nies minn tal-inqas tliet darbit fil-ġimgħa. Naturalment hemm coaches li jistgħu jgwidawna fuq x'l-aħjar nagħmlu u kif nagħmluhom biex innaqsu riskju ta' injury u biex ir-riżultat jasal aktar malajr. Grazzi ħafna Matteus. Ħafna lilek. Minn ġdid. Waqfa qasija sitt reklami iqgħu magħna.